Messaġġ komuni fost il-kelliema li tkellmu tul l-ewwel sessjoni tal-Kunsill Ġenerali li ġie mniedi s-Sibt fil-għaxija fiċ-Ċittadella Għawdex. Fil-messaġġ tiegħu il-President tal-Kunsill Ġenerali Censu Galea tenna li dan il-Kunsill Ġenerali se jkun qed iwassal għal tmiem ta' proċess li ilu għaddej numru ta' xhur. Għandna qudiemna sfidi mhux żgħar, imma jekk il-koll immidduhna għal ħidma bla waqfien, konvint li kapaċi naslu. Issa, wara l-ġimgħa d-dieħla dak kollu li xtaqna wettqu permezz tal-istatut il-ġdid ikun daħal fis-seħħ. Iżda s-suċċess tagħna ma jitkejjelx bil-bidliet fl-istatut biss. Jitkejjel bil-kapaċità tagħna li nikkonvinċu lill-poplu Malti li aħna l-aħjar partit biex immexxu lil dan il-pajjiż il qudiem u qudiem l-isfidi li għandna. Fid-diskors tiegħu is-Segretarju tal-Eżekuttiv Organizzattiv Michael R. Piccinino saħaq li huwa evidenti li pajjiżna għandu bżonn bidla fid-direzzjoni u li din il-bidla jista' jtija lil pajjiż biss il-Partit Nazzjonalista u għalhekk li dan il-partit qed jilqa' fih danu aktar nies ġodda. Kull darba li nidħol fid-dar ċentrali mingħajr ma rrid għajnejja jmorru awtomatikament fuq dik il-kwotazzjoni li hemm fuq ix-xelluk. Kwotazzjoni illi tirrepeti dawk il-kliem li kien qal Dr. Lorenz Gonzi dakinhar li fetaħ id-dar ċentrali. U l-kliem kienu hekk: nistiednek tidħol hawn nweldu l-idejat sabiex inwettqu t-tamiet. U din tkun il-missjoni ta' dan il-partit, illi nkunu bejta ta' idejat fejn kulħadd ikollu spazju sabiex jaħdem u jikkontribwixxi għall-bidla li għandhom bżonn Malta u Għawdex tagħna. Fil-messaġġ tagħha Mirjam Żammit, ir-rappreżentanta tal-Kumitat Reġjonali f'Għawdex, qalet li l-Partit Nazzjonalista dejjem hemmen f'Għawdex u dejjem hemmen fil-potenzjal ta' din il-gżira. Il-Partit Nazzjonalista dejjem ħares u tratta lil Għawdex bħala gżira rilevanti u ta' importanza għall pajjiż. Emmen fil-potenzjal tal-gżira kif ukoll fil-kapaċitajiet, l-għaqal u l-bżulija tal-Għawċin. Beppe Galea saħaq li l-proposti li qed joħroġ bihom il-partit mill-oppożizzjoni huma l-garanzija ta' gvern b'saħħtu għal pajjiżna. Aħna li għandna l-Partit Nazzjonalista l-qalbna rridu nemmnu bisħieħ li l-partit li Malta għandha bżonn huwa l-Partit Nazzjonalista immexxi minn Bernard Grech. Partit li flimkien irridu naħdmu miegħu biex dan il-partit inġedduh u nsaħħuh. Il-proposti li qed joħroġ bihom il-partit mill-oppożizzjoni tat-tmexxija tiegħek kap huma l-garanzija ta' gvern b'saħħtu għal pajjiżna għax il-Partit Nazzjonalista jemmen fik u għandu fiduċja f'Malta u f'Għawdex tagħna. Min-naħa tiegħu Stanley Joe Portelli saħaq li Għawdex għandu bżonn lill Partit Nazzjonalista sabiex l-Għawċin ikunu trattati b'dinjità. Fisem l-Għawċin inħossu l-bżonn ta' Partit Nazzjonalista b'saħħtu fil-gżira tagħna. Għaliex fil-qalb ta' qalbna għadna nemmnu illi dan huwa l-partit huwa l-unika vuċi vera u awtentika tal-Għawċin. U din tagħtina responsabilità lilkom u li magħkom ukoll. Tkellmet ukoll Nadja Vella li saħqet kif il-fatt li l-ftuħ tal-Kunsill Ġenerali sar f'Għawdex juri kemm din il-gżira għadha għall-qalb il-Partit Nazzjonalista. Il-gżira li jiena nsejħilha dari u li tanti għal-qalbi. Dan juri li Għawdex u l-Għawċin għadhom fl-għoli tal-aġenda politika tal-Partit Nazzjonalista. Dan huwa Kunsill Ġenerali li għandu ċerta importanza fil-fema tiegħi iktar mis-soltu. U dan għaliex qiegħed isir f'mument diffiċli, delikat u partikolari fl-istorja ta' Malta. Intant il-Kunsill Ġenerali ser ikompli matul din il-ġimgħa fost l-oħrajn bl-elezzjoni interna għal membri tal-Kumitat Eżekuttiv.